Wieħed ma jistax japplika l-prinċipji tal-ġustizzja b'mod selettiv u jistenna li jibqa' jżomm il-kredibilità morali. Għal dan f'opinjoni l-eks-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Burċolivier dwar l-aġir tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li qed tibqa' tagħlaq għajnejha quddiem il-ġenoċidju li qed isir fil-medda ta' Gaza. F'ċamata li ta' Burċolivier qabbel l-aġir ta' Metsola mar-romanz antik ta' Charles Dickens, A Tale of Two Cities, meta refera l-appoġġ li din tat lill-Ukrajna quddiem l-aggressjoni Russa, iżda tenna li s-silenzju tagħha dwar il-katastrofi ta' Gaza jikxfu double standards li tħaddan. Paul Burċolivier sostni li quddiem l-attakki tal-Ukrajna il-messaġġ ta' Metsola kien ċar li s-silenzju quddiem din l-aggressjoni u kompliċità. Però kompla li meta Iżrael nida kampanja ta' attakki orribli u tal-biża' fuq Gaza, Metsola baqgħet kwieta, anke fl-isfond ta' aktar minn 54,000 Palestinjan maqtula. Hawnhekk Metsola astjeniet milli takkuża lil Iżrael bl-istess mod li għamlet ma' Russja. Burċolivier tenna li dini biżżifna meta suppost qed tipprova żżomm bilanċ fuq ħabel is-sikkat u fl-arja. F'dawn l-aħħar xhur akademiċi u attivisti kritikaw lil Metsola bl-aħraġ dwar dan u staqsew għaliex tibqa' tevita kliem bħal kastik u ġenoċidju. Paul Burċolivier aċċenna li meta l-President tal-Parlament Ewropew tażel li titkellem l-inkonsistenza fl-azzjonijiet tibgħat messaġġ ċar ta' preġudizzju u djufija. Dan l-artiklu jitkellem ukoll dwar kif Matthew Caruana Galizia, iben Daphne Caruana Galizia, kien l-aħħar wieħed li qolla leħnu u sfida pubblikament lil Metsola għas-silenzju tagħha dwar il-mewt tal-ġurnalisti Palestinjani. Burċolivier rimarka li jekk Metsola trid iżżomm l-integrità tal-valuri tagħha li tippromuovi b'tant qawwa fl-Ukrajna, trid tapplikhom b'mod konsistenti u mhux biss fejn jaqblilha.